Anzjan sofra minn ħru estensiv u jinsab l-isptar tal għal-ħajtu għara splużjoni fi swiqi. il każ seħal ħafta ta' 27 ta' fil-ħodu fi tri il-antar fil-post indbati ta' ambulanza u diversi vetturi tal-protezzjoni ċivili illi intervjenew immedjatament. Skont il pulizija l-isplużjoni kienet ikkaġunata minn hruċ ta' gas, l-isplużjoni tant kienet b'saħħita illi tajret il-bib tal-garax tant li spicċa f ta' triq fil-waqt li tawweċ ir-railing tal-gallerija ta' din il-proprjetà. Ir-raġel li kien involut fil kasu li juwa mis swieqi għandu 80 sena. Il-pumpira kontrollaw in nirin waqt li l-ansjan inata medika fil-post u aktar tart it-tiħet l-istar il-vitma jinsab fil-periklu li jitlef ħajtu. Dwar l-incident in-ħadrit in-kjesta mil-maġistrat Antwana Gjus Bonici.